Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum hija l-aħħar ġurnata tas-sena liturġika u għalhekk fiha sejrin nisimgħu lil Ġesu jiftħilna għajnejna u jqawwina fl-istess ħin. U sejrin nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija bħalmi tradizzjoni tal-Knisja nhar ta' Sibt biex infakru l-din l-om tagħna li kontinwament timxi magħna u tinterċedi għalina. Ejjew għalhekk fil-bidu ta' din il-qudiesa biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għamel mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u ddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. Jiena Danjel ħassejt nimnikket fiha nnifsi fl-ispirtu u d-derit ta' moħħi ħawduni. Ersaqt lejn wieħed minn dawk li kienu hemm wieqfa u staqsejtu fuq dan kollu biex inkun żgur. U hu kellimni u għarrafni xi tfisser din il-ħaġa. Dawn l-erba' bejjem kbar huma 4 slaten li qatt jiġu fuq l-art. Imma s-saltna jirċevuha l-qaddisin ta' Alla l-għoli u s-saltna tibqa' tagħhom għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad rid niżgura ruħi mir-raba' bima li ma kinitx bħall-oħrajn
dik il-bima tal-biża li kellha s-snien tal-ħadid u d-dwiefer tal-bronz u kienet tiekol u tfarrak u taffeċ il-fdal taħt saqajja. Ridt inkun naf fuq l-10 tiqrun li kellha fuq rasa u fuq dan il-qarn ieħor li nibet u qudiemu inqalgħu minn eruqhom 3 mill-oħrajn u kellu għajnejn u fomm jgħid ħafna kliem arroganti u der akbar mill-oħrajn. Jien nħares ġara li dak il-qarn għamel gwerra lil qaddisin u għelibhom. Sa ma ġie x-xieħ fl-omor u għamel il-ħaq lil qaddisin ta' Alla l-għoli għax iż-żmien kien wasal u l-qaddisin irċevew is-saltna. Huwa qal ir-raba' bima tfisser ir-raba' saltna li jkun hawn fuq l-art u li ma tkunx bħas-saltniet l-oħra hija tiekol l-art kollha, tisħaqha u taffiġa. L-10 tiqrun ifissru li minn din is-saltna jqumu 10 slaten. Imbagħad warahom iqum ieħor li ma jkunx bħalhom u jwaqqa' 3 slaten. Huwa jgħid kliem kontra Alla l-għoli biex jifni lil qaddisin tal-għoli u jkun irid ibiddel iż-żminijiet u l-liġi u dawn jingħatawlu f'idejh għal żmien, żminijiet u nofs żmien. Imbagħad il-qorti toqgħod bil-qiegħda u s-seta tiegħu joħdu ilu biex ineħħuh u jeqirduh u jtemmuh. Is-saltna u s-seta u l-kobor tas-saltniet ta' taħt is-smewiet kollha jingħataw lill-poplu tal-qaddisin ta' Alla l-għoli. Saltnatu saltna l dejjem u kull seta taqdih u tisma' minnu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku u li til-bniedem lil-mulej, birek Iżrael il-mulej, flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku assissin tal-mulej, il-mulej, birku għaddejja tal-mulej, lil-mulej, flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti lil-mulej, birku qaddisin u intom ta' qalbkom umli il-mulej, flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Isru u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux li l-ħafna tħassib għal ħtiġijiet tad-dinja tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom alla rieda. Għax hu l-jum li għad jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kelma Alla li l-Knisja llum tqedilna qudiemna u tipproklamalna f'dan l-aħħar jum tas-sena liturġika tinkludi l-aħħar parti ta' dina l-letteratura apokalittika li fiha l-profeta Daniel jiddeskrivi t-taqbida li teżisti fid-dinja bejn dak li huwa tajjeb u li tissaltna u l-qawwa tal-ħażen,
diversi saltniet u speċjalment saltniet li jħabtu lil dawk li jridu jgħixu ħajja tajba biex jippruvaw ixekkluhom milli jilħqu l-għan tagħhom. Però din l-litteratura lilna turina wkoll illi Alla ġa rebaħ id-dinja. Ġesu bil-mewt u l-qawmien tiegħu kiseb għalina mill-ġdid il-ħajja ta' dejjem u allura aħna minkejja t-taqlib, minkejja d-diffikultajiet, minkejja s-slaleb li nġorru fil-ħajja tagħna u bosta drabi anke it-taħbit li jkollna biex nikkumbattu dak li huwa ħażin, xorta waħda nafu illi fl-aħħar mill-aħħar ir-rebħa fuq id-dnub, fuq il-ħażen, fuq il-mewt, rebaħa Ġesu bil-mewt u l-qawmien tiegħu għalina l-koll. U għalhekk dak li jgħid Ġesu llum lid-dixxipli tiegħu huwa importanti ħafna għalina. Ġesu jiftħilna għajnejna l-ewwel nett. Ma ninkwitawx iż-żejjed għall-affarijiet tad-dinja daqs li kieku ħajjitna l-iskop tagħha jibda u jispiċċa hawn. Il-ħajja tagħna l-iskop tagħha jmur oltre il-ħajja tagħna fuq din l-art. Il-mulej qiegħed jistidinna biex inkunu miegħu fil-ħajja ta' dejjem, fl-eternità. U allura dak li nagħmlu hawn huwa strument, huwa biċċa mill-ħajja tagħna. L-ewwel parti illi twassalna biex insiru nafu lill-Alla, inħobbu lill-Alla u nkunu nixtiequ kif jixtiequ li nkunu miegħu għal dejjem. U Ġesu għalhekk jgħidilhom lid-dixxipli issru, itolbu l-ħin kollu għax il-preżenza tiegħu hija preżenza li trid tkun magħna dejjem. Qatt ma nistgħu inċedu l-armi f'din it-taqbida kontra l-ħażen, kontinwament irridu nżommu f'moħħna, f'qalbna, f'ruħna li Ġesu permezz tal-Ispirtu Santu li talab lil Missier għalina permezz tal-grazzja li hu jagħtina qiegħed kontinwament isostnina biex f'din il-mixja tagħna aħna nkunu qawwijin biżżejjed bil-grazzja talla, grazzja għall-provvidenza tiegħu biex naffrontaw is-salib u d-diffikultajiet. U għalhekk illum nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija f'jum is-Sibt. Marija kienet mhux biss Omm Alla, imma hija l-Omm tagħna. Marija lilna tmexxina, tinterċedi għalina. Marija lilna ttina l-kuraġġ, tieħu ħsiebna, tweżinna. U għalhekk filwaqt li nfakru lil din l-Omm li għandna fis-sema, ejjew lill-Alla nitolbuh biex minkejja dak kollu li l-ħajja toffri xi kultant anke jibes, aħna nkunu dejjem mimlijin tama li l-mulej Ġesu lilna salvana, ħelisna u miegħu sejrin nirbħu fuq kull diffikultà, fuq kull saram tal-ħajja tagħna. Nitolbu l-interċessjoni tal-Verġni Marija lina biex aħna l-koll nimxu l-qudiem u nfittxu dejjem ir-rieda tal-mulej għalina u nwettquha b'qalb kbira. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Inresqu quddiem Alla l-Missier li jista' kollox dawn it-talbiet tagħna sabiex iżomm ħaj fina x-xewqa li ngħixu dejjem fil-ħelsien ta' Wliedu. Għalhekk ngħidu flimkien mulej ismana u ħenna lina. Mulej ismana u ħenna lina. Għall-Knisja sabiex tgħix fi proċess kontinwu ta' konverżjoni, tisar u titlob fl-istennija tal-miġja glorjuża ta' Kristu. Nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. Għall-bnedmin kollha sabiex jiftħu l-bibien tagħhom għal Kristu għal messaġġ tiegħu ta' salvazzjoni. Nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina.
għal min intrikeb mill-vizzi tax-xorb ta' droga sabiex isib lajnuna ħalli jaqbad it-triq tal-ħelsien nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. Għalina l-koll, sabiex inħejju ruħna minn issa ħanejxu is-sija tal-mewt tagħna bħala l-bidu ta' jum ġdid li qatt ma jintemm. Nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. Ejjew nitolbu wkoll inkomplu nitolbu lil Alla għal paċi fid-dinja kollha, biex il-mulej li jagħti dan id-don lilna l-bnedmin kollha inkunu kapaċi aħna ngħixuh flimkien bħal aħwa. Nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. O Alla Missier, Inti qed lil Kristu ibnek bħala l-bidu u tmiem ta' kollox. Għamel li l-ħidma kollha tagħna tibda u tintemm fih li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' ibnek, għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, aħna nfaħru l-kobor ta' tjieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqha l-ħniena tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u lila tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-semawwiet.
imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek, int tajtna semm mill-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smattal tagħna ħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-titrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي fost النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smat tal-tana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrinna dnubietna, bħalma naffru l-minu ħati għalina, id-daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, it-tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smat tal-tana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrinna dnubietna, bħalma naffru l-minu ħati għalina, id-daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, it-tlopalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smat tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva,
lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda flat. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, id-daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu ma fil-paċi, amen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina,
itlob għalina qaddieshom Alla, biex ikun jistaqinna dawk li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om. Imbirek San Giuseppe, arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Amen.